L-anzjani għandhom ir-rwol importanti fis-soċjetà u għandhom jibqgħu attivi matul ħajjithom. Dan kien l-iskop ta' attività ta' ġurnata ta' sport tal-anzjani li saret fil-kumpless sportiv ta' Kordin fejn ħadu sehem madwar 300 anzjan u anzjana li attendru ċentri ta' matul il-jum minn diversi lokalitajiet. Fost attivitajiet oħra kien hemm sfin, kompetizzjoni ta' knitting u anke l-walking game għal min ma setax jipparteċipa f'attivitajiet iktar impenjattivi. One News tkellem ma' Bernardet Bsajla, il-kap taċ-ċentri ta' matul il-jum dwar din l-attività. L-attività huwa biex l-anzjan inżommu ħattiv u għandu postu fis-soċjetà, għandu xjati. Bħalma rajtu illum għandna ħafna anki studenti li b'xi ħaġa tema differenti fejn n-nanniet is-soltu jmorru jaraw lill-istudenti jagħmlu l-isport. Illum kellna l-istudenti ġew jissapportjaw lin-nanniet tar-raħal tagħhom. Għal din l-attività kien preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani u Persuni b'Diżabilità Franco Merċiqa fejn tkellem dwar l-importanza biex l-anzjani jibqgħu attivi u involuti f'attivitajiet bħal dawn. Kif ukoll mart il-Prim Ministru Michel Muscat li fl-aħħar tal-attività qasmet il-medalji trofew lill-anzjani f'isem iċ-ċentri li kienu qegħdin jirrappreżentaw.